Ftit tal-ġranet ilu Dea Lija għal 19-il sena ġewwa Zambja. Dea hija waħda mill-15 volontiera tal-Mission Fund li l-età tagħhom dvarja minn 19 sa 80 sena li qed jaħdmu qatih sabiex il-proġett ta' skola ġdida fil-belt ta' Chinyunyu ġewwa Zambja issir realtà. Il-papa tiegħi tala naħseb daqsa xar darbiet il-missjoni u kull darba li jitla kif jasal Malta ngħidu xewqa tiegħi hija li xi darba jiena nagħmel l-esperjenza bħalek. Xu kien iċemplinna ovvjament jiena kont ngħid kif dat tfal ma għandhom xejn u dejjem kontenti. Hija vera esperjenza sabiħa u kif jgħidu tirċievi iktar milli tagħti. Ġurnata tal-birthday tiegħi per se kienet inżilna ħdejn it-tfal fejn hemm il-qalba ta' tfal, bażikament fejn bnejna l-Youth Center is-sena l-oħra viċin il-Knisja u għadna nagħmlu daqsxejn coloring u crafts ma' tfal. Għaxija, għamlu li surprise, għamlu li daqsxejn ta' kejk u affarijiet. Din hija t-tieni darba li l-Mission Fund batet grupp ta' volontiera fiż-Zambja. Is-sena l-oħra l-Mission Fund kienet għenet komunità fiż-Zambja tibni ċentru taż-żgħażagħ ħdejn il-Knisja Parrokjali. L-iskola li qiegħda tinbena din is-sena hija mistennija tilqa' 800 student. Bħala x-xogħol tagħna bħala Maltin hawnhekk bħalissa din nagħmlu trassis tal-ħadid li dawn ħajatu support lis-saqaf tal-iskola. U bħala bini u tqejjid ta' bricks, dak qiegħed isir min nies tal-lokal ta' hawnhekk. Il-magna tal-bricks xorta waħda ħatibqa' tintuża mbagħad il-bricks li jipproduċu hemmhekk ikunu jistgħu ibeħħuh. Allura hawnhekk ir-rota dejjem tibqa' ddur. Ippreparati matul is-sena kollha aħna u nagħmlu ħafna fundraising aħna biex nkunu nistgħu nagħtu donations. But is-sena l-oħra kważi qassamna $500,000 il-Mission Fund donations. Bħala parti mix-xogħol il-volontiera kull nhar ta' ħadd imorru f'parroċċi differenti biex jiltaqgħu ma' komunitajiet varji u jqasmu bosta affarijiet fosthom ħwejjeġ u ikel. Fost proġetti li seħew bis-saħħa tal-Mission Fund hemm ukoll id-dormitorju li qed jakkomoda l-istudenti bniet tal-kulleġġ ġewwa l-Indja. Fis-Sudan il-Mission Fund qed tiġbor fondi għat ħaffir ta' żewġ boreholes fil-belt ta' Waw fis-Sudan fejn għexieren jgħixu mingħajr il-ħtiġijiet bażiċi tal-ilma u s-sanità.